L-istaġun tal-festi f'pajjiżna laħaq il-qofol tiegħu din il-ġimgħa kif qed tiġi ċċelebrata il-festa ta' Santa Marija. Festa li titfakkar b'mod speċjali f'7 parroċċi, 6 f'Malta u waħda f'Għawdex. Minn barra li Santa Marija hija festa pubblika tiġi ċċelebrata kull sena fil-Mosta, fil-Qrendi, fl-Imqabba, f'Ħalaxaq, fil-Gudja, f'Ħattart u fir-Raba ta' Għawdex. Tiġi ċċelebrata wkoll fil-Knisja l-Qadima ta' Birkirkara. Fit-tmiem il-quddies kull lokalità jkollha il-marċi tradizzjonali u brijjużi filwaqt li filgħaxija jintlaħaq il-qofol bil-purċissjonijiet. Għal din l-okkażjoni l-Isqof Awżiljarju Joe Gallia Kurmi mexxa l-quddiesa li saret propju f'Ħattart. Il-ħajja tat-tarbija u d-dinjità tal-om ma jikkompetux kontra xulxin. Irridu nkunu komunità b'idejn miftuħa għat-tnejn li huma. Komunità li tilqa' bħal Marija, li tilqa' lit-tarbija bħala ħajja umana ġdida u li tilqa' lill-omm u li tgħid lill-omm li tkun tinsab f'diffikultà m'intix waħdek. Aħna miegħek. Aħna idejna miftuħa biex nilqawk. L-assunta tkun iċċelebrata wkoll f'Ħaddingli, l-Imġar u ż-Żebbuġ Għawdex il-ġimgħa d-dieħla. Il-festa ta' Santa Marija hija marbuta wkoll ma' dak li seħħ f'nofs it-tieni gwerra dinjija meta fl-1942 propju fjum il-festa ta' Santa Marija fil-port il-kbir daħal it-tanker Ohio. Min flotta ta' 14 bastiment merkantili li telqu lejn Malta bi provvisti u munizzjon f'dik hekk imsejħa Operation Pedestal kienu biss 5 bastimenti li waslu Malta wara battalja qalila b'attakki minn ajruplani tal-gwerra u sottomarini Ġermaniżi u Taljani. L-aktar wieħed importanti kien it-tanker Ohio. Operation Pedestal kienet meqjusa bħala vitali għall-għajxin ta' Malta f'dak li baqa' msemmi bħala l-konvoj ta' Santa Marija.